Kollu sew bibtijaj. Kollu sew. Jena George, l-annaj tal-mulej, dejjem inħof, dejjem għaddej. Għadni kem spiċċajt mill-Mater Dei u temminni Pep għadni ma kilt xej. U issa ninsab mejjed bil-ġuħ, għalli jista' jkun. Dak id-daqxej ta' parti intkom għadkom tamluħ. Nawlu. Ninsab ftit eċetat u li għawint ninsab onorat. Illum il-program fuq il-maħbubin. Għara dak, xjafa sajsu għammorin, Inti ġiri konta Rus, George. Pep, billi tarani kwiet u ġwejjed. Jena minix mejjed. Jena xjaħt, slow jajt ftit, ħaj. Għax meta kont zaħir, kont Teddy Boy. Ejja. Ejba, xke kellek xie wahda kellek? Emmenni Pep ħatħammar li wiċċi fuq il-television għed tikxif li l-intriċċi. Esmala. Jena għal-mara kelli t-nejn u anke tlieta, nħares lej grupp nisa u noħloq ġlieda. Unbaġġar allura ma komplejt jew. Ara Pep, dak bdejt noħroġ ma' waħda jisima Bella. Kont toħorġila 10 titbielet b'investa waħda tal-flanella. Ejja. Umbat Pep, kelli waħda Giovanna. Kienet Isa f'jura. Mar għalik kem kienet għajjura. Umbat kelli Marija, kont ninnamra maħħa fuq il-moll. Il-problema li kienet tiġi l-kunja ta' wkoll. Umbat kelli waħda tgħid kemm kienet ħobb iż-żejjel. Ma fissat lix fuq Simon Bozottejl. Umbat kelli l-Michel. Sabiħa, kont nispiċċa li ċassat. Telqitni biex twikkit b'Joseph Muscat. Insomma, naqra sventurat fil-imħabba jent. U forsi minneġ daqsek fortunat, imma ma ġara xejn, għax fi triq jinsibt il-mulej. Proset George, n-ringrazzjaw. Nati parir dawn il-namrati, ħallikom mill-wine, Red Roses u ħafna ċoċati, semmaw minni u zommu l-brejkijiet għax tafu tispiċċaw fl-inkwiet. Għax Pep, ħallikom mill-lav, ibżaw għall-erosija, għax wara 9 xhur tiġi tarbija. Grazzi. Grazzi lilek, dejjem inħuf, dejjem għaddej, jena George l-annej tal-mulej. Ciao. Għandkom show meta u show? Fit-28, 29, 30 u 31 ta' Marzu. Dan u Sander. Grazzi. Grazzi ħafna.